Bisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Fuq it-tronnoli rajt wieħed bil-qiegħda li jqimu l-qtajja kollha tal-anġli jannu bleħen wieħed u jtennu. Araw lil dak li s-saltna tiegħu hija mfaħra għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa kif innu xieraq nagħmlu ftit l-eżami tal-kuxjenza, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen. Inti li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qudies jab suffraġġju tal-mejtin Vittoria u Joseph Tewma. Fil-ħnina tiegħek mulejati biden għat-talpum li tagħna, għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u jsejħilna nkompluh sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien ix-xjūħ kollha ta' Iżrael inġemgħu u marru għand Samuel f'Rama u qalulu: Ara, inti xjeħt u wuliedek ma qabdux triqatek. Issa għamlilna sultan biex imexxina bħal ġnus kollha. Dan li qal għatina sultan biex imexxina m'oġbux lil Samuel u mar jitlob quddiem il-mulej. Il-mulej wieġeb lil Samuel: Isma' min leħen il-poplu f'kull ma jgħidlek, għax mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltax fuqhom. Samuel qal kull ma qallu l-mulej lill-poplu li kien talbu sultan u qalilhom: Dan hu id-dritt tas-sultan li jagħti saltan fuqkom. Jeħdilkom is-subien tagħkom u jqiegħdhom mal-karrijiet u maż-żwiemel u jiġru quddiem il-karru tiegħu u jagħmel minnhom kaptani ta' 1000 ta' 50 raġel biex jaħartu l-ħried tiegħu u jaħżdu l-ħsad tiegħu u jaħdmu l-għodu tal-gwerra u t-tagħmir għall-karrijiet tiegħu u jieħu l-bniet tagħkom biex jaħdmu l-fujħa, isajru u jaġnu. U mir-raba tagħkom, mill-loqsma ta' dwieli tagħkom u taż-żebbuġ tagħkom jieħu l-aħjar u jagħtihom lill-qaddejja tiegħu. Jieħu mill-10 waħda mill-miżira u tal-oqsma ta' dwieli tagħkom u jagħtihom lill-kortiġjani u l-uffiċjali tiegħu. U jeħdilkom l-aħjar minn fost l-sira, irġiel u nisa, u l-aħjar mill-baqar u l-ħmier tagħkom u jqabbadhom jaħdmu fix-xogħol tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-imrieħel tagħkom u intom tkunu l-sira tiegħu. U dakinhar tajtu minħabba s-sultan li tkunu ħtartu imma l-mulej dakinhar ma jismakomx. Imma l-poplu ma rridx jisma' minn kliem Samuel u qalulu: Le, ħajkollna sultan fuqna, ħankunu aħna wkoll bħal ġnus kollha. Ħajaħkem fuqna sultan tagħna u jimxi qudiemna u jmexxi t-taqbid tagħna. U Samuel sama il-kliem kollu tal-poplu u tennihom f'udnejn il-mulej. U l-mulej qal lil Samuel: Isma' minn kliemhom u għamlilhom sultan. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħini il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu.
it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fil-għoli, għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael, is-sultan tagħna. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Alleluja, alleluja, alleluja. Profeta kbir għam fostna u għall-Lazar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnawm, in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta, hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb. U Ġesu qatt ixandrilhom il-kelma. Marru ħadulu qudiemu wieħed mifluġ, merfuħ minn 4 min-nies, billi ma setgħux jersu saħdejh minħabba l-kotra qalu is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna il-frix li fuqu kien il-mindut u l-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom bdew jgħidu: dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla biss? U malli Ġesu intebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom qalilhom: għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef li tgħid lill-mifluġ: dnubietek maħfura, jew li tgħidlu aqbad frixek u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu seta jaħfer id-dnubiet fuq l-ard, qal lill-mifluġ: aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħru lill-Alla u jgħidu: ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela l-episodju tal-lum ħuti jurina il-qawwa ta' Ġesu kemm mill-aspett spiritwali kif ukoll minn dak materjali fil-ħajja tal-bniedem. Issa lil dan ir-raġel marit li niżluh mis-saqaf Ġesu l-ewwel ma fejqux fil-ġisem, imma minflok l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu kien li ħafrirlu dnubietu. U allura kien wara li fejqu mill-mart tal-ġisem. Prova juri Ġesu li huwa tassew kellu seta li jagħmel dan. U allura dan kollu jurina eżis li l-ewwel fejqan li għandna bżonn huwa dak tar-ruħ tagħna. U l-kol kemm aħna għandna bżonn nisimgħu lil Ġesu jgħidilna dnubietek maħfura, u għandna bżonnu li Ġesu jgħidilna din is-sentenza u żgur li mhux ħajibqa' nieqes milli jaħfrilna in-noqqasijiet tagħna. Allura importanti ħafna illi dan hu l-ikbar ħelsien li nistgħu nirċievu minn Ġesu. Għax id-dnub x'jagħmel eżis? Id-dnub iddalla mill-menti. Id-dnub jaqtana minn Alla. Id-dnub iħassar il-moħħ tagħna. U kemm huwa importanti li ma nkunux skjavi ta' dnub tal-ħażen. Il għaliex min ikun skjav tal-ħażen ma jsibx paċi f'qalbu,
U allura importanti li nitolbuh l-Ġesu ngħidulu mulej Ġesu, inti tista' kollox, nitolbuk sabiex tħarisna u tfejjaqna bil-wiefa. Fil-fond ta' qalbna kull wieħed waħda minna iħoss il-bżonn ta' Alla tal-maħfra tiegħu. Nitolbu l-Missier li ħabbibna miegħu permezz ta' Ibnu billi ngħidu: O Alla, ħenna lina u ismana. Sabiex il-Ministri tal-Knisja u l-insara kollha iżommu ħajja fis-soċjetà li tilfes is-sens ta' dnub, ir-responsabilità li kull wieħed waħda minna għandna quddiem Alla nitolbu. Sabiex il-popli mifrudin bejniethom isibu mill-ġdid ir-rieda li jdialogaw u jaħfru lil xulxin nitolbu. Sabiex l-istituzzjonijiet li jassistu l-anzjani u l-morda ikunu ċentri ta' qaddi ta' mħabba lejn il-bniedem li qed ibati nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna. O Alla ta' tiba u ħnina, inroddulek ħajra li xfibnek Ġesu, inti taħfrinna u terġa' tħabbibna miegħek. Għatina nitolbuk li minn din l-esperjenza ta' ħnina joktor fina l-impenn li nħobbu lill-bnedmin kollha mifdija bid-demm għażiż ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li mitwirxox tagħlina u issa qed jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnu btiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr. Għax int fit-tiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-koll ferħana jifaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-ola tas-smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tassew inti mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontan nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem wid-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbu u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u tal-qawmin mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw t-tinimieġġa tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazzo Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tu li mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba talb ix-xewqa dil-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lilu li dek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal-ħutna mejtin u għal-qaddija tiegħek Vittoria u Joseph Tewma u għal daw kolli li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek.
Inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Narawk, Alla tagħna, kif int fik innifsek. Insir nixbuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih titfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jinu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jikol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja.
Hashem ġewwa kull bliedem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fi tgħexin ħalu lil Kristu. Kristu elli inti biex għalek jiena nkun għaddejjuni ta' kull bliedem biex nimħabba b'isem ħassan jiftu qalbhom vera għal Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull bliedem jiftu qalbhom mingħajr biża' fi tgħexin ħalhom lil Kristu. Kristu imsalibek tajtna rebħa ta' kull żmien, dik tal-ħajja fuq il-mewt, dik tal-mafra fuq il-tlum. Jiftu qalbhom vera għal Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull bliedem jiftu qalbhom mingħajr biża' fi tgħexin ħalhom lil Kristu. Kristu għenna nilqa' il-salibek biex inkunu l-idejn tiegħek, il-qalb tiegħek, li jħobbu lil-bnedmin. Jiftu qalbhom vera għal Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull bliedem jiftu qalbhom mingħajr biża' fi tgħexin ħalhom lil Kristu. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazie Signor Alla, nitolbu. O Alla li tista' kollox fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu tlieta avameliet il-Madonna, speċjalment tal-bżonnijiet ta' dawk morda u dawk li huma gravi biex il-Madonna tagħtihom il-kuraġġ fil-qawwa illi ma jaqtgħux qalbhom, ma żgur il-Madonna tkun qed tgħinhom propju f'dak il-mument tal-bżonn. U anke nitolbu kollha l-emigranti li huma il-bot minna jingħaqdu magħna dejjem fit-talba tal-Qudiesa. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Padre,